Fil-lokalitajiet ta' Birżebbuġa u l-Mosta tħawlu 1600 siġra b'investiment ta' 35,000 euro minn Parks Malta b'kollaborazzjoni ma' Potino Cares. Għal kull donazzjoni li ta' investi 300 euro, Parks Malta ħawlet siġra jew arbuxell sabiex fil-waqt li tfakkar il-memorja ta' dawk li tilfu l-battalja kontra l-marda kifra tal-kanċer tkun qed tħaddar ukoll l-ambjent u tipprovdi spazji miftuħa għall-familji. Fil-Mosta dawn is-siġar se jsebħu żona fiċin il-ġnien tal-Arusa tal-Mosta fil-waqt li f'Birżebbuġa se jingħaqdu mal-proġett tal-Gvern li jitrasforma ż-żona f'Birżebbuġa f'wieħed mill-akbar parks f'Malta. Kull siġra jew arbuxella se tkun qed tfakkar il-benefatturi jew xi persuna għażiża għalihom, partikolarment dawk li jkunu għaddew mill-marda tal-kanċer. Il-benefatturi se jkunu wkoll jistgħu jsegwu l-progress tas-siġar tagħhom mod virtwali b'sistema ta' geotagging. Il-kap eżekuttiv ta' Potino Cares, Reni Zerafa, esprima kemm din l-inizjattiva tfisser għall-fondazzjoni. Għal Potino din tfisser ħafna għax bil-ħila tagħha il-wedit li wedna fil-ġimgħa l-kbira għad-donazzjoni li taw il-poplu illum ħajkollhom siġra miżruha għal xi ħadd għażiż għalihom. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli selmet il-memorja ta' Dr. Viktor Kalvanja. Fil-fatt, l-ewwel siġra fil-Mosta tħawlet b'memorja tiegħu. Dan tal-lum huwa r-riżultat ta' kollaborazzjoni bejn Parks Malta u Potino Cares. Meta kien hemm kampanja ta' ġbir ta' fondi u rajna li għal kull 300 euro li jinġabru tkun qiegħda titħawwel siġra. U r-riżultat huwa li llum qegħdin nħawlu 1600 siġra fil-Mosta u anke f'Birżebbuġa. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali ta' Parks Malta, Adrian Nattart, saħaq dwar l-importanza ta' kollaborazzjonijiet bħal dawn.